kon nitlabaxi miraklu. Jew għal-ħaġa, jew għal-oħra. Xi kultant tkun banali vera, ma jkun hemm momenti fejn vera tlab tal xi miraklu, bħal biex fiq wieħed mill-akbar ħrid tiegħi pereżempju, imma l-miraklu xorta ma jsirx. Jew insomma ma nafx. Forsi jiddependi x'nifhmu b'miraklu. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. F'dak iż-żmien, meta semma l-aħbar tal-mewt ta' Ġwann il-Battista, Ġesu telaq minn hemm bid-dajsa u mar waħdu f'post imwarrab. Imma n-nies semgħu fejn mar u telqu warajh bil-mixi mill-ibliet. X'il niżel l-art mid-dajsa, ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom u fejqilhom il-morda tagħhom. X'kien sar filgħaxija d-dixxipli tiegħu resqu lejh u qalulu dan post imwarrab u l-ħin għamel sewwa. Ibatom lin-nies ħajmorru fl-irħula jixtru x'jieklu. Imma Ġesu qalilhom m'għandhomx għalfejn imorru, għatuhom intom x'jieklu. U huma qalulu hawn m'għandniex ħlief ħames ħobżiet u żewġ kutiet. Ġibuhom li hawn, qalilhom. Imbagħad ordna lin-nies biex joqogħdu bil-qiegħda fuq il-ħaxix. Ħall-ħames ħobżiet u żewġ kutiet rafajnejh lejn is-sema, bierek, qasam il-ħobżiet u tuhom lid-dixxipli. U d-dixxipli nemluhom lin-nies. U kulħadd kielu xaba u ġabru l-bċejjeċ li kien fadal u mlew bihom 12 qoffa. U kienu madwar 5,000 raġel dawk li kielu, barra n-nisa u t-tfal. Il-kelma tal-mulej, tifkir lila Kristu. Jista' jkun miraklu jsiru kuljum fostna, forsi minn natura stess, jew minn bniedem stess, jew forsi minn min ħalaqna. Forsi fuq kollox il-ħajja fiha nifissa wkoll miraklu li jiddependi kif nużawha. Jista' jkun il-miraklu tal-passaġġ jirrifletti l-bżonn ta' kompassjoni li bniedem għandu jkollu lejn minnu fil-bżonn? Iva, ħafna wkoll. Infatti naraw mill-passaġġ naraw li Ġesu ma marx jipritka u waqaf hemmhekk, imma għamel xi ħaġa. Anke Ġesu ma qalx dak mhux ix-xogħol tiegħi li intihom jieklu, imma għamilha l-istess, ma qalx jiena suppost nipritka biss, imma għamel xi ħaġa. Imma min huma eżattament in-nies fil-bżonn? In-nies fil-bżonn huma ħafna, jistgħu jkunu ħafna nies, pereżempju tista' tkun il-ġara tiegħi li anzjana għandha bżonn xi għajnuna, tixri mediċini pereżempju, jakkumpanjaw għall-isptar, tista' tkun tifla l-iskola li nara li mhijiex attenta fil-klassi u mbagħad ninduna li jew ġara xi ħaġa fil-familja lew qed tiġi bulid. Jista' jkun ir-refuġjat li għadda minn ħafna perikli, anke perikli li jitlef ħajtu u jħalli kollox warajh il-familja u jmur f'pajjiż li qatt ma sema bih. Tista' tkun tfajla jew ġuvni li qegħdin jew l-università jew jaħdmu u jkollhom pereżempju problemi ta' relazzjoni, ta' droga, tinduna li mhumiex kuntenti. Tista' tkun maram sawta li minħabba li tibża mir-raġel tibża anke titkellem. Jiena pereżempju għalija tista' tkun is-soru li qiegħda ma' ġenbi fil-komunità tiegħi. Kulħadd jista' jdur dawra madwaru u żgur isib bil xi ħadd il-min jgħin. Forsi l-egoizmu jew l-individualizmu għandu xi ħtillum jew le? Iva, naħseb iva. Naħseb li illum saġerati aħna kemm naħsbu fuq il-jien. L-ewwel jiena, t-tieni jiena, t-tielet jien u jekk jibqa' nibqgħu sejrin hekk. Jiena kultant nisma' wkoll familji jgħidu jiena qiegħda tajba, il-familja tiegħi qegħdin tajbin u ma jippurtanix jiġri mill-barra. Jista' jkun għax forsi naqtaw qalbna jew għax forsi nibżgħu li jibqgħu dipendenti fuqna? Iva, dik veru, naqtaw qalbna. L-ewwel nies naqtaw qalbna jekk naraw inħarsu globalment lej id-dinja kollax hawn ħafna bżonnijiet fid-dinja u hemmhekk nibdew naqtaw qalbna. Però naħseb li Ġesu mhux jitlobna li ngħinu lil daw in-nies kollha, Ġesu jitlobna li nagħmlu xi ħaġa żgħira. Anke dik xi ħaġa żgħira tista' issir kbira bħal m'għamel fil-miraklu Ġesu hawn fil-Vanġelu l-miraklu minn ħames ħobżiet u żewġ ħutiet tema 5,000 raġel barra n-nisa u t-tfal li normalment ikunu dejjem iktar. Jiġifieri nimmaġina li kien hemm anke
15,000 nejtina. U ġesu jtina l-opportunitajiet biex namlu dan ix-xogħol. Infatti rrid ngħid li dis-sena hija sena tal-volontarjat. U jiena naħseb li Ġesu f'dal-Vanġelu qed jurina li hu jixtieq li aħna nagħmlu parti mill-missjoni tiegħu. U infatti nara li Ġesu ma qabadx jagħmel il-miraklu mal-ewwel, imma rrid li jagħti l-opportunità lill-apostli, lid-dixxipli, infatti qalilhom għandkom xi ħaġa x'tieklu, għandkom xi ħaġa x'intu hemm x'ieklu. U speċi l-dixxipli rridu jibatuhom lin-nies, però Ġesu mar li l-hemm il-bżonnijiet, rrid itihom dak il-ħin x'ieklu. U ħaġa oħra li tolqotni wkoll hija li Ġesu ma qabadx wara li għamel il-miraklu qabatu marjati il-ħobsu u l-ħut lin-nies, imma tom li d-dixxipli u d-dixxipli qasmuhom. Nara li Ġesu għaw huwa ħafna delikat u jridna aħna nagħmlu l-affarijiet. Irrid li jagħtina l-opportunità li naqsmu miegħu l-missjoni. U dan naraj ħaġa hekk delikata ħafna f'Ġesu. U anke jiena nara ħafna żgħażagħ li għamlu volontarjat. Pereżempju jiena darba fil-ġimgħa jmur iż-żejtun ċentru li huwa mmexxi mill-Ġiżwiti li jagħtu ħafna lessons lit-tfal li huma l-iktar fil-bżonn, ituhom Ingliż, Malti, anki għall-adulti. L-adulti għandhom anke ħinijiet tagħhom pereżempju fil-għodu meta tfal ikunu l-iskola. Jiġu għall-Malti, għall-Ingliż, computers u da kollu b'xejn. U jiġu ħafna żgħażagħ jagħtu mill-ħin tagħhom wara nofsinhar ma' tfal. U anke hemm ħafna żgħażagħ li jmorru fil-missjoni. Flok ma jmorru vaganza, jmorru jgħinu fil-missjoni. Pereżempju jmorru Palermo, jmorru l-Indja, jmorru ħafna postijiet, speċjalment fejn hemm ħafna foqra, fejn hemm Mother Teresa. Nixtieq hekk nagħmel appell li l-ħafna żgħażagħ li hekk jista' jkun imqgħu ħafna istituzzjonijiet li għandhom bżonn għajnuna. Forsi mirakli jisiru kull jum, żgħar kemm ma żgħar ma jsiru minn persuna għall-oħra. Forsi kultant nagħtu każ biss ta' bżonnijiet materjali, fiżiċi u emozzjonali. Forsi kultant persuna jkollha bżonn xi ħaġa oħra bħalli tikber spiritwalment u li tfitter dwar dak li ħalaqa tal-ħajja u anke tibni relazzjoni miegħu. Forsi kultant għandna bżonn nemmnu u nafdaw iżjed fih.